Tifel ta' 10 snin minn ħażabbar kien qiegħed isofri minn griehi gravi izda fortunatament qelgheb ahjar wara li waqa' għoli ta' madwar sular. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 8:09 tal-4 fil-għaxija meta t-tifel kien qiegħed jilgħab ma' sħabu f'żona okkupata mill-caravans fl-Għadira. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lit-tifel l-isptar Mater Dei. Iktar tard huwa ġie ċertifikat li kien qiegħed isofri minn griehi ta' natura gravi iżda ma jinsabx fil-periklu li jitlef ħajtu. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Inċidenti uħor din id-darba tat-traffiku fis-Siġġiewi. Vettura ta' tip Hyundai Accent inqalbet fi triq ħal-Farruċi Siġġiewi għal ħabta tal-5:09 tal-ħamis filgħodu. Min stħarriġ li sar irriżulta li x-xufier ġuvni ta' 22 sena, residenti Bormla, tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel ġo ħajt bil-konsegwenza li l-karozza nqalbet fuq is-saqaf tagħha. Fl-istess vettura kien hemm ukoll passiġġier ta' 17 sena minn Ħalluqa li qed isofri minn griehi ta' natura serja iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Ix-xufier ma sofra l-ebda ġrieħi.